Il-Gvern se jniedi konsultazzjoni pubblika dwar pjan ta' separazzjoni tal-iskart kummerċjali f'pajjiżna. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar it-twettiq tal-miżuri tal-budget għal din is-sena. Fl-isfond tal-ġnien l-Arusa tal-Mosta, il-Ministru għall-Ambjent José Herrera qal li għalkemm f'sena biss mit-tnedija tal-Borża l-Bajda l-iskart organiku fil-Borża s-Sewda naqqas bin-nofs, issa ser jiffoka fuq l-iskart tal-istabbilimenti madwar Malta u Għawdex. F'Malta għandna eluf kbar ta' ċentri ta' turisti, restaurants, lukandi, bars, posti ta' divertiment li sissa dawn għalkemm on paper suppost qed jipparteċipaw fis-separazzjoni tal-iskart, fil-verità ftit li xejn mu qed isir separazzjoni f'dan ir-rigward. Għad is-sena ħan nindirizzaw l-isforzi tagħna hemmhekk u għandna dokumenti li issa dalwaqt noħorġuh għall-konsultazzjoni. Dwar it-tħaddir ta' pajjiżna, il-Ministru Herrera qal li din is-sena ġie rriġenerat il-ġnien tal-Arusa tal-Mosta li kien tħalla fi stat ta' abbandun. U għażiet jgħid li beda l-proċess ukoll biex fil-jiem u x-xhur li ġejjin jitħawlu l-fuq minn 40,000 siġra u arbuxel fl-Inwadar, fis-Salina, f'Kemuna, f'Benajsa, f'Taqali u fil-ġnien il-Mediterran. Żied li għaddejja ħidma wkoll biex fit-Fulija li għal snin intuża bħala miżbla jinżeraw 45,000 siġra oħra. U ħabbar ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin se jidħol fis-seħħ il-proġett tal-kontenituri tax-xorb, proġett li ser ikun qed jiġbor mal-200 miljun fl-ixkun tal-plastik ta' ħġieġ jew lanet fis-sena. Is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja u s-Sajd Clint Camilleri qal li matul din is-sena l-bdiewa u r-raħħala gawdew minn bosta skemi. Fost dawn kien hemm l-iskema tal-ħsarat mill-maltempati li ġġeddet għal xahar ieħor sabiex tibqa' taffi l-ispejjeż tal-bdiewa. Bedin nilqgħu l-applikazzjonijiet fejn ġeddidnija wkoll għal xahar ieħor fejn jidħol l-iskema li ħabbarna ftit tax-xhur ilu rigward l-storm damages. Ħsarat li saru bil-maltempata ta' frar li għadda fejn għandna numru ta' applikazzjoni d-deħlin u kol hemmhekk il-Gvern ser ikun qed jaqsam biex ngħidu hekk l-ispiża ta' dawn il-ħsarat mal-bdiewa. U għalenka wkoll bosta inizjattivi li saru fejn jidħol il-ħarsin tal-annimali. Fosthom li saħħu l-pini kontra l-moħqrija tal-annimali, daħlet il-liġi magħrufa kontra chain dogs u ġew implementati regolamenti ġodda fejn ġew identifikati kundizzjonijiet xierqa għal meta żiemel jintuża bħala parti mit-tradizzjoni tal-karozzini. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.